mezzo tu. Gentilmetni talbukom tibqgħu bil-qiegħda biċ-ċinturin tas-sigurtà maqful sakemm jintefa' sinjal taċ-ċinturin. Qabel tħallu l-ajruplan araw li ma nsejtu xejn warajkom. Meta tiftħu l-kompartimenti fuq minn raskom, oqgħodu attenti li ma jaqa' xejn fuqkom jew fuq passiġġieri oħrajn billi xi oġġetti setgħu iċċaqalqu matul it-titjira. Nisperaw li t-titjira oġbitkom u li m'għandhomux ma nerġgħu nilqgħukom fuq titjira.